U fis-seklu tagħna biex inkunu sħan saret veru sempliċi. Kemm iddawwar jew tafas xi buttuna. Però minn fejn bdiet din ta' sħana? U biex nibdew nifhmu ftit dwar kif is-saħħa darek, irridu morru lura fiż-żmien ir-Rumani. Kienu huma l-ewwel ma tħajru jsaħħnu l-binijiet tagħhom, kienu huma li vvintaw l-underfloor heating, dan xi 2000 sena ilu. Kien ikollhom kanali taħt l-art li fihom tinġema' sħana li eventwalment issaħħa l-art u mhux biss Ir-Rumani kienu intelligenti biżejjed biex anke tellgħu trinek mal-ġemp li kienu jsaħnulhom il-ħitan. Imma sabiex tiġi prodotta din nisħana kien jirrikjedi ammont enormi ta' njam. L-injam ifisser flus kbar. Lir-Rumani kellu no problem. Imma aħna llum il-ġurnata aħjar mir-Rumani kif qed insaħnu djar tagħna. Illum suppost. Nifmu ħafna ħjar l-impatt ambjentali u anke fuq il-but tagħna li jista' jkollha sistema ta' sħana. Fil-programm li għaddew tkellimna dwar l-insulazzjoni, kemm hi importanti u kemm diġà tista' tifranka jekk din tkun tajba. Issa jmiss pass ieħor, flimkien illum se niskopru l-imu l-aqwa mod kemm għalina kif ukoll għall-ambjent biex insaħnu u nkesħu d-dar tagħna. Ejja naraw intom biex issaħnuha jew tkesħuha d-dar tagħkom.